Għal darb'oħra l-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lin-nazzjonalisti biex nhar is-Sibt joħorġu jivvotaw. Dan l-appell iddomina attività li Simon Busuttil kellu fin-Naxxar. Nappella lin-nazzjonalisti biex joħorġu jivvotaw kollha kemm huma. Skont Simon Busuttil li ma jridx l-elezzjoni tas-Sibt tkun vot dwaru, il-poplu għandu jiġġudika lill-Gvern. U lil dal-Gvern bil-vot tiegħek tista' nhar is-Sibt tgħidlu illi huwa ħażin il-mod kif qiegħed tiggverna. Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista qed joffri kandidati kompetenti. Busuttil sostna li bil-vot tan-nazzjonalisti il-partit jista' jikseb it-tielet siġġu. Biex nhar is-Sibt bl-isforz li nistgħu nagħmlu kollha flimkien, il-Partit Nazzjonalista jkun jista' għall-ewwel darba f'għaxar snin itella it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Busuttil temm jgħid li dan juri li l-Partit Nazzjonalista jista' jikkompeti mal-Partit Laburista. Dan ikun riżultat importanti tal-ewwel għall-Partit Nazzjonalista u jkun il-bidu biex il-partit jimxi il-qoddim ħalli meta tasal elezzjoni ġenerali oħra lil Joseph Muscat inkunu nistgħu nuruh jekk aħniex kapaċi nikkompetu miegħu u nirbħulu. Grazzi ħafna.